Għat-tieni darba f'din il-kampanja elettorali simpatizzanti tal-Partit Nazzjonalista reġgħu użaw persuni b'diżabilità biex jagħmlu l-argument politiku tagħhom kontra il-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Partit Laburista. Din id-darba nħoloq mim bil-billboard tal-Partit Nazzjonalista He Let Us All Down u wiċċ il-Prim Ministru Joseph Muscat. Dawn is-simpatizzanti tal-Partit Nazzjonalista żiedu s-sindrom ta' dawn u babsu wiċċ il-Prim Ministru. Tant ixxokkja dan ir-ritratti li l-President tar-Repubblika wkoll irreaġixxiet. Fuq Facebook qalet li dan huwa ta' dispjaċir u taqsim il-qalb. Tal-mistħija kitbet il-President. Anki l-Fondazzjoni Inspire ikkundannat l-użu ta' dawn il-persuni vulnerabbli. Iżda din ma kienx l-uniku darba li persuni vulnerabbli spiċċaw għodda fidejn propagandisti ta' Simon Busuttil. Fl-aħħar jiem Mark Sammut qal li l-għażla fl-elezzjoni ġenerali hi jekk noqtlux persuni handikappati biex nużaw il-kelma tiegħu eżatt. Din l-elezzjoni ta' ftit jiem oħra se tkun tfisser ukoll. Aħna rridu niftħu l-bibien ta' dal-pajjiż għall-eutanasja, ġifieri għall-qtil tal-anzjani, għall-qtil ta' tfal handikappati.